F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura magħna, grazzi tal-qegħdin issegwu niskata u qed nieħu gost fuq is-sufan magħna għadu kemm ingħaqad Kingside sar regolari anke fil-programmi tagħna sabiex flimkien miegħu nkunu nistgħu nitkellmu dwar il-fondazzjoni. Il-fondazzjoni fil-fatt lob responsabbli u aħna min-naħa tagħna dejjem qegħdin hawnhekk biex inwasslu messaġġi feelers lit telespettaturi tagħna biex kemm importanti anke jekk nirrealizzaw li jkun hemm xi ħadd li forsi għandu daqsxejn ta' problema ikun jaf anke kif iħares lejn din il-problema, kif nistgħu ngħinu lil ħadd ieħor fuq kollox, nwasslu l-messaġġ li llum hawn lajnuna, grazzi anki għall-Fondazzjoni. Kif aħna kejn? Nsellimlek. Nsellimlek, Angela, u nsellem lill-telespettaturi kollha. Xtaqt li forsi nitkellmu ftit anki dwar stadji illa li persuna meta tkun għaddejja minn vizzju, speċjalment tal-lob, ikun hemm stadji li waslu anki għal fulkru illi verament imbagħad tkun sitwazzjoni ta' disperazzjoni biex ngħidu hekk jew sitwazzjoni li jaħsbu li ma hemmx mod kif jistgħu joħorġu minnha. Ekku. Mela, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli tħares lejn il-perkors tal-attività viżavi l-lob tal-azzard. U taqsam dan il-perkors fi 3 stadji. Mela għandna l-ewwel stadju fejn il-persuna qed tuża il-lob tal-azzard bħala attività, tikkonsidra din l-attività bħala rikreazzjoni u divertiment. U hemmhekk m'hemm xejn ħażin. Waqt din l-attività importanti li l-persuna tatwa responsabbiltà. U għalhekk nilagħbu b'responsabbiltà. Ekku. Għalhekk il-Fondazzjoni Lob Responsabbli dejjem taċċenna lil dawn il-persuni biex jagħmlu kontroll. Kontroll fuq il-flus tagħhom u kontroll fuq il-ħin li jirriservaw għal din l-attività tal-lob tal-azzard. Minn hemmhekk persuna tgħaddi għat-tieni stadju fejn it-tieni stadju huwa kruċjali. F'dan it-tieni stadju il-persuna jew se tibqa' tħaddem ir-responsabbiltà jew inkella se tibda tiżżerżaq bil-mod il-mod għal aktar problemi. X'in ngħid, jekk il-persuna ma tibqax timxi mal-kontrolli fuq il-ħin u fuq il-flus, hemmhekk tibda tiżżerżaq għat-tielet stadju. Fejn it-tielet stadju meta persuna tkun tilfet il-kontroll tal-ħin u tal-flus, tibda nerġa' nirrepeti it-terminu tiżżerżaq fin għall-patoloġija. Fejn l-aktar attività importanti, l-aktar attività li tagħti pjaċir lil persuna tispiċċa l-lob tal-azzard. Nerġa' ngħid il-Fondazzjoni taċċenna li l-persuna iżżomm l-ewwel stadju, iżżomm r-responsabbiltà tagħha u kemm jista' jkun ma taqax fil-patoloġija għaliex kif nafu, Angela, il-patoloġija ġib miegħu ħafna riperkussjonijiet. U ġeħ tal-qalb u problemi mhux fuq il-persuna biss illi ma tkunx responsabbli tagħha nnifisha, imma anke fuq il-maħbubin u dawk tal-madwar. Ekku, ħansemmi xi ħaġa li tiġri b'mod normali ta' xi kultant il-persuna qas ikun jaf li qed jagħmilha. Meta inti, Angela, tirriskja dak l-ammont żgħir ta' flus aktar. Tirriskja dik is-sija satejn żejda fuq il-laptop tiegħek jew inkella fil-każino partikolari li by time dawn ir-riski jistgħu jiswew ta' dannu. Teżisti xi strateġija biex dawn il-persuni li forsi jkunu qed jilagħbu irresponsabbli jirrealizzaw u forsi jibdew anki inaqsu biex finalment jispiċċaw responsabbli? Iva, hemm strateġija ta' kontroll ta' ħin li huwa time management. Hemm persuna tista' tirriserva satejn kuljum jew inkella satejn fix-xahar biex tilab il-lob tal-azzard jiddependi mill-persuna.
Nixtieq naċċenna wkoll li ħafna drabi persuna li tkun qed tatwa time management skills ikollha bżonn xi ħadd min jimmonitorja dawk il-famużi persuni tal-madwar. Strateġija oħra il-money management, il-kontroll fuq il-ħin, fejn persuna tkun tista' tirriserva skont il-budgets tagħha, eżempju €2 kuljum, jew inkella €2 fix-xahar pereżempju, €20 kuljum jew inkella €20 fix-xahar, €100 kuljum jew €100 fix-xahar skont il-budget tal-persuna. Barra minn dawk iż-żewġ strateġiji, persuna tista' tuża l-istrateġija ta' self-test. Importantissimu. Issaqsi lilha nnifisha ċertu mistoqsijiet. Imma kultant Kejn ippermettili ta' għandek persuni illi laqqas jaċċettaw il-fatt li għandhom problema. Iva, jeżistu dawk in-nies, aħna dejjem nirrepetu li biex persuna tibda l-perkors ta' rkupru Tittaċċetta l-fatt li għandha problema u tittaċċetta l-fatt li għandha bżonn għajnuna. Għalhekk importanti dawn is-self-test li qed ngħid, Angela, issaqsi ċertu mistoqsijiet. Jiena qed nagħti importanza żejda lill-lob tal-azzard fuq it-tfal tiegħi, fuq il-familja tiegħi, fuq il-post tax-xogħol qed inkun konċentrat fuq ix-xogħol jew qed naħseb il-ħin kollu fuq il-flus li jiena ħanonfoq vis-à-vis il-lob tal-azzard. Mistoqsijiet bħal dawn li jekk inti tibda tirrispondi iva għal ħafna minn dawn il-mistoqsijiet, sinjal li isma' hemm xi ħaġa li mhux taħdem, isma' għandi bżonn daqsxejn ta' appoġġ u hawnhekk fejn tidħol il-fondazzjoni. Kont se nistaqsik fil-fatt il-fondazzjoni u s-soċjetà. X'taħseb il-fondazzjoni anki f'sitwazzjonijiet bħal dawn? Il-fondazzjoni first and foremost il-għanijiet tagħha huma primarji, huma li insaħħu l-għarfien permezz ta' kampanji edukattivi fuq ir-responsabilità fil-lob tal-azzard, insaħħu r-riċerka, noffru alternattivi hemm barra kontra l-eċċessività fil-lob u fil-lob tal-azzard u nkunu ta' appoġġ, Angela, appoġġ permezz tal-linja ta' għajnuna nazzjonali tagħna 1777 ċemplu fuq dan in-numru għamlu kuraġġ aċċettaw li għandkom bżonn l-appoġġ. Hemmhekk ħassibu nies professjonisti ħajilqgħu t-telefonati tagħkom u ħajjisimgħu l-karba għall-għajnuna tagħkom. Barra minn hekk persuna tista' saħansitra taċċessa l-website tagħna www. Mhux dak in-numru jekk joġobkom id-direzzjoni, in-numru li qed jgħid Kejn. Ekku, 1777 1777. Jekk ma jċamplux fuq dak in-numru, persuna tista' saħansitra taċċessa l-website tagħna www.rgf.org.mt u tuża l-option l-għażla ta' chatline. Jiġifieri intom ikolkom komunikazzjoni diretta anke mal-persuni meta jidħlu fuq il-website. Ekku, normalment persuna forsi tistħissem leħinha. Nerġa' nirrepeti li dawn huma kollha servizzi fejn l-anonimità hija assoluta. Imma ssib persuni li jiddejqu jsemmaw leħinhom u insibu li ċ-chatline hija mod ieħor fejn nistgħu nilqgħu għal din il-karba soċjali. Ekku, mela nħeġġu telespettaturi tagħna jużaw propju anki dawn is-servizzi grazzi għal Kejn u l-Fondazzjoni Lob Responsabbli ħanħalli fidejk Kejn biex tagħmel l-aħħar appell lit-telespettaturi tagħna. Għax kif għadna anki tul din id-diskussjoni il-persuna forsi li jkollha problema hija l-aħħar waħda li forsi taċċetta l-fatt li għandha problema u inutli jgħidu l-nies ta' madwar nies li jħobbu għax bil-kemm ma ngħidlek xi jieħduha kontra tagħhom. Qisu r-reperkussjonijiet soċjali anke dawk individwali, qisu l-familji tagħkom, il-ħbieb tagħkom, it-tfal tagħkom. ċemplu 1777 hemm l-istaff professjonali lesti biex jisimgħu il-karba tagħkom u żommuha f'moħħkom li Angela għajnuna teżisti qiegħda hemmhekk u bħala fondazzjoni lesti li natwaw dak l-appoġġ. U intom bħala fondazzjoni taħdmu ma' professjonisti oħrajn biex kemm jista' jkun is-suċċess anke tal-persuna li jkollha bżonn l-għajnuna tkun 100%. Ekku.
Nirringrazzjak Kejn, grazzi ħafna u nawguralkom fil-ħidma tagħkom sa dan it-tant ċemplu 1777 jekk tixtiequ li naturalment titkellmu ma' nies professjonisti anke mill-fondazzjoni. Insellimlek, grazzi. Qabel ma nikkonkludu, wasal il-ħin kif qed nagħmlu kuljum waqt il-programm tagħna Niskata